Bħalissa fit-toroq Maltin bdiet toopera l-ewwel karozza tal-linja li taħdem kompletament bl-elettriku. Din il-karozza tal-linja li għall-ewwel waħda tax-xorta tagħha f'Malta qed tinstaqbi prova l-proġetti pilota bil-għand li tiġi studjata aktar il-possibilità li fil-futur il-karozzi tal-linja l-ġodda jkunu jaħdmu bl-elettriku. Ftit minuti qabel makruta One News li kef fuq din il-karozza tal-linja Daniel Grech, id-direttur kummerċjali tal-Malta Public Transport, spjega li dan il-perjodu huwa kruċjali għal dan it-tip ta' vettura. E kif iridu jiġu analizzati diversi fatturi fosthom it-topoloġija ta' Malta. Lissa qegħdin naraw din il-karozza tal-linja kif tibbehavja. Iva, il-pjan tagħna hu li jekk imorru tajjeb fil-futur nibdew naraw ukoll biex karozzi tal-linja oħrajn jibdew jinqalbu wkoll għall-sistema elettrika. Joseph Magro li bħala xufier għat-tasi attwali terraq fit-toroq Maltin fuq diversi rotot għal huwa sodisfatt li tisuq l-ewwel karozza tal-linja f'Malta. Li ma tniġġiesx. L-ewwel nies inħossni kburi ħafna li tinsuq ma' il-kumpanija ta' trasport pubbliku karozza li ma tħammet xejn, emission zero. Differenza kbira għax ħsejjex xejn, jikkwartja ħafna, in-nisa tħossu aktar komli fuq dak it-tip ta' trakk. Grek sosna wkoll minkejja li ma jaħdmux bl-elettriku, bħalissa l-kumpanija għandha fost l-aktar flotta nadifa u moderna ta' karozzi tal-linja fl-Unjoni Ewropea. Spjega li l-investiment kbir li għamlet il-kumpanija tul dawn l-aħħar snin wassal sabiex il-maġġoranza tal-vetturi tagħhom għandhom magni ta' tip Euro 6, jiġifieri l-aktar magna diesel nadiva li desisti bħalissa fuq is-suq. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.